Ir-rally tal-Partit Nazzjonalista fil-Padiljun ta' Kordin il-ħadd wara nofsinhar kien indirizzat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u miż-żagħżugħa mill-Ferra Team Start Martina Mikallef. Fid-diskors tiegħu Michael Piccinino stqar b'mod ċar li l-għażla bejn Partit Laburista niexef mill-ideat u Partit Nazzjonalista b'viżjoni ċara. Bej Partit Laburista illi jiftaħar li qiegħed jisib hekk u Partit Nazzjonalista illi ħajkun qed itik lura dak li serqek il-gvern mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-income tax. Bejn Robert Abela li fil-programm elettorali tiegħu kien bismet fuq l-abjad li ħajamel strateġija nazzjonali kontra l-integrità u Bernard Grek, raġel onest u integru li daħal għalija biex ibiddel il-politika f'pajjiżna għal ġid ta' kulħadd. U qal li min għadu ma jafx kif se jivvota għandu qudiemu għażla ovvja. Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex jirbaħ il-fiduċja tal-poplu għaliex konvint li jista' verament iġib il-bidla li tant għandna bżonn. Martina Mikallef min-naħa tagħha ħeġġet lil dawk iż-żgħażagħ li forsi għadhom ma jħossuhomx komdi jinvolvu ruhom biex jagħmlu kuraġġ u jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista. Jiena dawn għax nemmen fiż-żgħażagħ, nemmen fil-Maltin u l-Awċin, nemmen fin-nies, nemmen fina. Ma kontx komda mill-ewwel niġi qudiemkom. Imma għandna partit li jagħtina l-opportunitajiet. Il-Partit Nazzjonalista jinvolvina. Il-Partit Nazzjonalista ma jibżax mill-iżvilupp tal-ideat. Il-Partit Nazzjonalista ma jibżax mill-ideat ġodda. Fid-diskors tagħha Martina Mikallef appellat liż-żgħażagħ biex ma jibżawx u biex jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista fit-triq li twassal għall-bidla u sabiex ikunu anke huma parti minn din il-bidla.